koma'l għal programmi ħor Madagaskar id-dinja tal-annimali. Nisperet sabu tajbin edif nofs il-ġima u ovjament il-lum sen, sen kom program speċjali. Program speċjali dedikat l-Wirja Internazjonali li t-tellet fi frar li għadda u ovvjament sejkonna varjazzjonijiet għalix sejkonna mil se sejkonna l se sejkonna sebituri, kemm lokali kif ukoll min barra min Malta u għanna raw l-esperienzi taħħom kem bħala u il li kenna ġifiri kif ukoll l fil li morru madwar id-dinja ġawni u morru ħafna wirjiet varji. L-ewwel sezzjoni se niltaqgħu ma' Matthew Ismajer, illum waqtju Matthew mhux se jkellimna dwar in-nutrizzjoni es-saċ, għaliex illum se jkellimna dwar l-esperjenza tiegħu fil-wirja internazzjonali, però llum se nitkellmu dwar l-NGOs dwar santwarji li jżommu l-tates u ovvjament se donazzjoni lil Joyce Sherry li qed tirrappreżenta il-CSAF li huwa santwarju ġewwa Bormla ftit uftit kif l-andament f'dan il-santwarju u għanara u xoll jamlu kol bħala NGO minna ħataħħom. Imbat, sen il-taħu ma zewġaġis li kienu fil-Wirja Internazjonal se mana maħna lil Walter Baraldi ġewwa l-Italja kifu kol lil-Thomas Balciunas ġewa l litwanja U għana l-esperienza taħħom fdil il-Wirja kifu kol l oħrajn li kollu madwar id-dinja bħala ġaġis. Imbat, se jikwanna ام من جوال ايطاليا ام لجو بتاع تسهم دين البيان انترناسيونالي سيكون للترازي اوماتي ام um, لسجيب ما هاركدول وهاي كناو كل الانجلو بانديني um, بالكوريليان بوب تايل زوج بريد فيرامنت بارتيكولاري وهنا راو داون uh, البريدز كيف زوم كيف يغروم يا كيف يبريباراو مال البيان انترناسيونالي وهفنا اسبيتي اوهراين ام بات سيكون um, أكتر اكثر اسبيتوري uh, سنه معنا للالكس وبيفرلي ألي. اليين اللي سايت بومها هوم ريكدول كيفو قال um, لماريوس لفت من جوا الرومانيه اللي تساليوم من جوا الرومانيه اللي سايقولو ميو المينكون وانا راوكو للمينكون في البروجرام تاعنا كيف يكونوا القطوس ال... il-menkun jajdu l-u kol um, attus l-insibu fil-razzi kolla tal-tates di um, ġent il-ġajjint u dan il-menkun kif ikun um, qattus xor sp spettakolari imbat nal u il-program -il tala tal-lum biex xira ovjament um, bil-rebbija um, tal-wirja -tal internazjonali u sejkonna il-rebbija tal-eqta verramed maravilluzi sejkonna l-sfinx, sejkonna l, sejkonna l Cat u sejkonna u il-himilajin -il u Rraħu eżattament xie um, rizultati, kizbu x-titli, kisbu dawn il tates u um, ħajkun u koll il- il-breeders kifu kol il-minju sibom l biex bix nejtek ta' dawn il-tatis. Sejkona l-Wayne se sejkona l-Marinella u Chris Bizanju, Sejk il-muna u kol dwar l-esperienza ta' dawn il-tatis. Għale kip awmana, xalata sħiħa l-lum fej t tara tatis menz Sa' li salmu flimkin, għan tallem jina u min dak li sejwastu wastunna u il-mistina li sejkolli fil-program. Seguna ma dan il-program għalix se jkun verament interessanti.

AF. E eh, U ħana ftit xini din, ovvjament, matul din l-intervista li sen għamlu il-lum. Matju, kif int il-lum? Tajjeb ħafna, mux ħazin grazzi, jina għassoltu kif taf tajjeb niħu l-inkun fil-kumpanija tal-pet lovers, pet owners, għallura ċertament niħu pieċi ukoll inkun prezenti ma nis li għandhom tal-album tal -al il pet Tajjeb ħafna. ġġer l dwar il birja Internazjonali tal-Vira? Um, Interessanti ħafna ġawjien għal njuħu pieċir ħafna namel dejjem l-għal l biex dejjem jinkum prezenti għaliex ovvjament ovjament ħafna njuħu pieċir li nistan interak ma nies nis u ovvjament um, nitallem u kol min tal-pets u ċertament kien venju għal biex ħafna lix ovjament kif post importanti u kol f-taslima U niħu pieċiru kol għalix il-shows jisiru f-lokalitet differenti u lokalitet għaldan fej kien taslima u kol kien post fej kien interes u ġawħafna nis biex jitkelmu fuq fuq l istandu u kol jaraw il-tartes u Tajeb ħafna, kien hemm breeds differenti biex ngħidu hekk, u ovvjament inti tara il kif dejjem titkellem tajb inti meta wieħed jingħata nutrizzjoni tajjeb tajjeb l qattus tara r-riżultat għaliex verament ikollhom dak il-pil sabi jkun jirrifletti minn barra u xek? Ċertament, jista' jkollok l-aħjar breed u l-aħjar ġenetika, però jekk ma jkollokx nutrizzjoni tajba dieti tajbin. pal kollox, manki għal nis, jgħal tal għal kollox pero specialment il-tates u animali għandhom pil twil jek um, ma jkollomx nutrienti tajbin, specialment dawk li jdulom l-essential fatty acids, jem um, ħafna elementi li jgħatu kontribuzzjoni importanti sabiex uh, l-istat fiziku dejjem ikun eccellenti. U ħatma ma jista ċertament jgħu pal-daw pa-shows jekk uh, ma jkun program um, intensiv ta' nutrizzjoni tajba biex ta' tate specialment shows pal-daw il-kualita' dejjem tola ma' zminijiet il-insegwi xows għall l axar snin issa u l-standard telaħ hafna mux <much> bis pala standard imma ġifiri ta' kwalita ta' ta', ta, ta, ta bis imma ta' breeds differenti. Illum il-Maltin għandhom muħassu gburin ukoll u koll li jistaw imorru u jaraw daw il-shows li huma bxejn biex titħol u koll, għalix jina nkun barra u koll u barra titħallas għal kull tip ta' xow, ġifiri għanna nħossuna fortuna ta' ħafna li nistaw jittelaw da' li fej u jistajmur jara da' tant briż differenti jitallem fuqom jitkellem u koll ma' s-sidin ta' xom fuq l jikunu għat ma' l ta' xom, il petz ta' xom, il-ta' test u ċertament ħafna fuq I importanta ħafna min jishti li juħħajkun ħajġib għattus id-dar u għamportanta ħafna l-għansi li jokkazjoni t-faldaw jihduw Um, battazzjoni u jihdu vantaċ me situazzjoni għalix ċertament jekk morru um, jitkelmu first hand information ma daw il-nis li itellaw u daw il-shows u li kunu għanki prezenti um, bil-tate ċertament jistaw jital maħafna għalix dejem najdu kemmu importanti għabel manġibu pet jikun xikun id dar li jikon narfin mux naqdu nġibu nġibu l-qattu id dar jow nġibu kelp, jew inġibu kull tip ta' differenti u um ma' ikon nix bizziet arfin. L-arfin u importanti u ċertament xow bħalda e, u okkazjoni eccellenti biex wieħed l -ja, ewwel ħaġa. At first hand għandu um, ħafna brizz differenti u jista forsi jitalem um, iżjed fuq il breeds jikollu general knowledge xirri kjedi, per eżempju, kaj kollok attus, per eżempju, pal-Sphinx, per eżempju, jikun forsi ma' xpil, għandek il vantaġ li ma' għandek maintenance, ma' mba't ovjament ikollom elementi li t-tizommon fiskħana, ċertu postit, l-ambjent xomu importanti, għalli ċovjament jistaw imollu l-ura u kol fistaħt fiziku taħħum. Minnaħħal-oħra, mba't ikallġi persin inti t-tkun ċertament kem kien fihom xogħol. Hawnhekk breeders minn min Rumanija u bdew jagħtu daqxie paraguni bej breed l-oħra. Ġifieri ċertament f'xogħol spal daw ġew. Huma interessanti ħafna biex wieħed um, at first hand ikollu um, on a spectrum ma hekk inform informazzjoni u jkun jista' jidentifika dak il-qattus li huwa siwi biex daħħal id-dar. Ensattament, naqbel miegħek perfettament. Ġifieri apparti wieħed imur dawn il-wirjiet jista' jsaq jitkellem mal-esibituri, tajjeb mal-breeders u dejjem qed jitgħallem ħafna iktar. Minn hawnhekk nilqgħu wkoll lill-Joyce Cherry minn ġewwa il-CSAF. Joyce, x'inhi eżattament is-CSAF? Cat Sanctuary. It's situated Bormla. Iva. Għanna ma 250 cats, basically. We're NGOs, Jafiri. Xinu uh. uh -huh. no xol ta' kom ta' kull jom? Felodu uh, netemmewom, uh -huh. natfulom. Iva. Mini kellu bżonni murant il-vet, jen uh, volontira li toħodom ant il-vet. Uh -huh. uh, basically, flashi jenerġew listis procedura. <laughs> Nimmaġinaw għak kifet tajta jepinti t-involvi ħafna xoħli. Ħafna xoħli. Intom taħdmu fu bazi volontarja. Volontarja. Pero naħseb dejem ikunem bżon għal nis aktar li jatu kom daħati. Għanna bżon, il-volontira. Fejn idin minni xħafna mmek, ġifiri, u għotfad għal ħafna xoħl miċġest li tiħu għsi peqtati. li xoħli juħolli ri tisir. Immehe, volontira dejem għanna bżon għatman laħu. Forsi nistaw namlu appellu kol għal uh -huh. volontira biex forsi uh -huh. uh, minn ta' minna għatakom, dak forsi minn ikun jistajajn, tajjab, uh -huh. kontatja fejn jisawi kontatja. Ekki um, fitxu fuq Facebook, is. il-pagġna tal-Facebook. Għanna l-page fuq fok Facebook, aha, pala CSAF Malta. Iva. U um, emmek ikinem minn jistaw ikkelmu fuq il-Facebook u jgħetu għom il-dettalji xirridu jgħamlu. Tajjab, għafna, mella daw kolla minnkom li t-ixtiqu ta' bħala volontiera, tajjab, tistaw kol titlu fuq il-pagġna tal-Facebook, sibu CSCF Malta u emmek tistaw t dawn il-membri, dawn il volontira li din din l-organizzazzjoni, din il-Catch Sanctuary biex nejduwek. Minna ħatakom, xtib forsi xikolkom bżon għaffarijt materiali biex Ikel dajem ikenna nabżon, Beddings, mm -hmm. kennels, biex nitfew l fejn jurdu. Għet nejlik, palissa, it's still ongoing, għadna għet nirranġaw. Għaffarijiet ekku donations, namlu xie fundraising biex nġbru l-flusu ekku, għaffarijiet ekku. كميل كم كم uh, mm -hmm. uh -huh. يلكم واقفين سانتواريو؟ 10 years 10 years 10 سنين uh -huh. Uh -huh. اما قبل كنا كنا ليسلا uh -huh. البوست جفيري او نكمل نيش حفنا فور 6 مانثس حفنا و ساكم انتم تستو تاتشتا في سانتواريو تاكم مش هيك نمشي البوست تستو تاتشتا البوست Gbir u għem fejn juqodu, ħafna taħdis. Imma unbattrit tara l-aspet loħra, volontira, kemx bizzejet nisa xol u anka financially u ekk tkunet ġib donations u affarijietek bix tista tkampa maħom għax em ħafna spiejes, il-vet bills li hemm ħafna spejjeż ma tistax taqbad u ma kunx tista' tieħu ħsibhom kif suppost. Ma l biex ma tistax kemm iġġibhom hemmhekk u ma ma kunx kif per importanti li naħseb anka tal-aspetti jkun jafu dwar dwarkom dwar il santuari li jinsibu ġewwa Malta tajjeb, ħalli jkunu jkunu jafu bikom ovvjament ikunu jistgħu lajnuna saħħ min-naħa tagħhom Tajjeb, Matthew, xtejdinna dwar santwarji ninsibu ġewa Malta, naf l-lum għawnek Joyce edha għal skop u koll għal għalix edha għawnek, tajjeb, pero minna għatek nxtiċ t dwar santwarji ninsibu għaw Malta. Malta għaw santwarji, u nxtiċ n-ingrazzi għan uħdu l-opportunita l-lum li forsi u koll. għax kiku ma jizistuġ daw il-nis daw għet jamlu kollox mod volontarju għet jamlu xaħġa ċaħġa inkredibli, ċaħġa li hija rigħal gbira soċieta, għal-eċ, ovjament, veru li kullħat jgħajt kemħob l-annemali, imma daw il-nies mux għet jgħatu l-impentaħħom, mux għet jgħatu bizk li jgħobbu l-annemali, imma jgħatu l-impentaħħom tagħhom maħnġi għu, ġifiri non-profitable organizations, u ovjament, kiku ma jgħistux daw il-nies, kiku għankja għal-assoċja ta' kolla, tista tinħalaq situazzjoni sit iżjed diffiċli, li prekarja. l um veru għaw il-gvern għandu l-entitatija u li jiprofa jihu jiejn ukoll pero ċertament mhux bizzejiet U kieku mhawx daw l-NGOs kieku ċertament is-sitwazzjoni iżed iżjed prekarja. u qed tajli Joyce qegħdin 250 attus. Ġifieri daw rafli jiġri daw niggarantilek ftit snin ilu kien hemm minqas kull l-NGOs l santwar li hawn kull sena qed jiżdiq jiżidu mhux inaqsu. Fili hija xi ħaġa li anke Joyce kienet qed tajli li bżoni um, li għandhom jakkomoda u iżjed. ma ta' komoda, iżjed kif għale ġojs għandek bżon iżjed human resources, għandek bżon iżjed nis, u għandek bżon u kol iżjed financial backing. Li fili inti biex iżom da' familja jkollok mot, jkollok ġiċ membri ġoddar, u jek jkollok għaxra, jek jkollok għaxra, trit iżjed ħina li jom, jek jkollok għaxra jtid falid dar, trit tuħuħ sibom, trit trid trit ovvjament inti dak li jitħol ġowa ċertament, li jitħol ġo mux li jidħol biss li jirdu ħidu fi stat mentali u anki fiziku. Firi ovvjament għandek bżon iżjet intervenzjonijiet mil-vets, għandek bżon iżjet medicini, firi kollox jibda jitla. U kol, jina għal-nista naprezzaġ jina u koll għanki am, am, fil-biznis tija, firi jia normali li dak kollu li ziet, u dak iżjet ma tikber, kollo u għal-relatat għal-addimenzjoni tas ta' tad-daqs tijak. Allura jim minna unek nishtiq u kol nappella il-dawk il, il li jħobbu l-annimali li, li jibqaw jienu Il -contribut, il -contribut li jgħatu u koll u ma kontribut, mux bil-fors anki ma tkunx finanzjarja, il-kontribut, il-kontribut li u jgħat jistajmur u jgħati da' xeħin min tijaw u li rigaċ kultant anki jiswazjet min lat finanzjarju. ġiviri, kulħat, kull joist istaf, ovvjament, fors kompli u koll, pero dal-punt għalix i ovvjament izjet indiret saħt, istat u koll għal ċertament, għaw nis, li għaw nis, l-lum l-animal welfare u l-mħabba bej l-anemali malta u għafna nis. Jina konvint li kull ma jmur zmin, jina nis anki l-ġenerazzjoniet li t meta m-metat kunżari l-lum l-anemali l-Pez ġawżiet integrati, mux malta bis, kullum kien, jina anki f l-lum musulmani, ġifiri fej ftit snin ilu as kont toħlom li tajt li ddaħal għanna ma li ddar, illu per eżempju, f-pajizi musulmani, għat jidġu kol integrati, ġifiri laffert kollo xiet jevolvaw, fortunatament, ġifiri u importanti imma li jekk l-għandi il pet għat jidġi izjet integrat li niddu krawħ, niħduħsibu, jikonna l-arfin, unatuħ il-ħintijaw, finalment, kull kul pet li ndaħlu d-dar, jew kull pet li jen barra, għax ovvjament il-pets u maċortijati metta jitlu ġodjar, per esempio... Jow... L-nis li staw jaffordja u għom jeklu u juhdu xsibom imma posti t-pal-santuari ikun winqas il-xortijati. Allura għu importanti ħafna li pal-kollox, pal pal-na' nis u koll, forsi nis li zietu inqas il-xortijati, li nejnu u natu kontribut t-għana u għandu jieġi minn kol bnidem li veru jħob l-Animal mhux bil-klib imma jkunu vera tal-album u jaġixxu biex jagħtu dak il-kontribut żgħir li l-ftit ta' kulħadd ċertament jista' biex intejbulhom ħajjithom. Prosit, ħafna tal-klim jadek kifet, tal-diskursi jadek li għamilt. u koll, intom għan nobli, għal-dawn iqtates, għappart intom u koll, nixtiq nsem min il-feeders l nsibu ma' Malta għawdex, li ħafna drabi ġifir mdana jkunu ma' li jatu li kħal u kol li iqtates li nsibu barra. Muxek. Min għawnek u koll sejna għatmana Kevin Mikallef, u għafjament l-lum u koll, ġoj sinti edha għawnek għalix donazzjoni, Grazie ħafna lil Matthew Zmajer ta' donazzjoni tajjeb li qed jatik l ma sejtux kontu, ma sejtux tkunu fil-gwira Internazzjonali u għalek stedinni kawnek biex ovvjament Matthew ixti jatik l-din donazzjoni għal-santuarju saħkom. Fil-fat ixtaqtnajt u grazzi għal Matthew li ovvjament dijem kun sponsor ma'na f'kull xow darba, il-xow ma stajni ovjament ovvjament biex tiġu fil-tkomplu maħna u anki tkun tistaw tkelmu n ovvjament għal poskin ovjament ristretta li ju, pero grazzi u metju li ufra donazzjoni, mux okay. ma donazzjoni kbira. <laughs> sew, li metju dejjem, ovjament insibuħ, ġoħen eh, kif ta' finti metju dejjem, uwa persona li kull mataj li ma' aft ma istegħlek li, dejem jgħaj l-ekifa, ġiviri n-telaw barra me' Malta, naraw ħafna ġos, naraw ħafna tipi ġenti, kull eh, jien daw t ġos. Aħna Malta s kul kull manna bisuwa il-metju bis, ġiviri. Jaxaħħaġa li ovjament nir biexna minn għoddim li kull darba li ikonna xaħġa dejem insibuħman ġifiri metju ufra d-darba dina donazzjoni grazzi u koll għal-kumpanija il-Pack Nutrition Limited li ġentilment et-tati dawna il-prodotti kolla il-santwarju taqom stess naf li għandkom ħafna u ħafna bżonnom intom minna ħatakom u kif għal-tukoll ġowen li tatis li ovvjament ma' ikonux ta' ċertu kif fil-fat ikonna fuq i xoħzu kollha mżadna minna ħadaħħom. Minna ħadija għafet ju, għretzi ħafna, ġifiri. Jindak li kelli lajta għatu jina nappella nerġa u ningrazja u koll il-ġojs u tim kollu għaraja fi santwarju taħħom li la u koll santwarju uħrajn li ċerta mentet jamlu xoħl siwi u xoħl tajjeb ħafna u minna għunek nishti. Ija Mod zaħir ħafna biex najt thank you għal-dawin nis li tant jahdmu minn qalb biex jitejbu l-ħajja tal-Petz tana u kull-għannem Thank you, Sex. thank you. koll, um, din ist-sezzjoni u koll minnaħat mm, tal-telespettatori, ovjament, forse minnaħat taħħom jgħatukom iktar ajnuna issa kemm mod finanzjaru kif u koll għajnuna mod volontarju tajje, għalli ovjament demi tatul iktar, tatu iktar lahjar ta' tesli f-Santwarju. <coughs> Kif ġow, il, disena, il ta' finti ġow il-dissena il-club tjalla u koll l-anniversario ta' 10 snin. Fissess, u koll metju tjalla u koll l-anniversario ta' 10 snin u koll kumpanija tijaw. Per ovvjament fissem il-club ekkinat u koll anki xaħġa, prezzament minna xa ta' metju li huwa il persuna li ovvjament għara il-club, dejjem ikun. għara dawna il-wirjiet li kun għadisiru, eh, ma' program speċjali tal-lum li ovvjament ekkinat iġib il ħajkollok il-ġurija u anki l-esibitori minn barra u anki il-winners ta' dina il-xow agalli ovviamente William Baldi chi come king grazie a Matthew s'è gommata ad accessire Ezzattament, imdalla um, jkunu personi bħalek, tajjab, li għax aħna bħala, klabu klab li kol rridu support ta' ħafna nies, tajjeb, u jkunu personi bħalek, ġifir li nsibu dak il support meħtieġ, li inkella ma nistawx nimxu l-qoddim. Għadġennuni l-istra jina u għadover, jina nħos dak li namil, dak li għamilt bħala persona, namlu min qalbi, jina. Jena ħafna l-klim ta' Kevin li ovjament anki ta' li Grazzjani l-lum, pero ċertament um, dakollu li namlu ma namluħx għaxu u obligu u għaxu ħarġa li doħroċ mil-qalb. Aħna niħdu pieċi um, naf kem intom pala klab u intom pala nis l-NGOs jahdmu um, ħafna sijat li kiku kellum uh, iqisu uh, il-ħin kollu taħħom ċertament ma tkunx wertid għalix um, ovjament. Um, Wahda minn raġunijiet għalix aħna u koll niprofa unajnu pala kumpanija u koll u jiena pala individwu f-mot dak li nista un, nofru ija um, ringrazzjament ta dak xol kollu li tagħmlu għalix kiku so l-NGOs minna ħataħom so intom pala nis pala klab um, u dal program u koll li jijim kiku kieku mawx di dedikazzjoni um, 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 u di namra għallan kiku ma majsirux jiena ċert u koll nishtiqni ringrazzja Um, li, li, li Kevin, uh, li, li Joann u kol kif issaġi l-opportunita u kol li, um, li tant tamlu u kol biex tamlu awareness, so għal breeds, so għal tates in generali, għalix naf kem diffiċli biex it-tella programmi bħallaw u għanki jittellaw shows ċertament mu ix faċli, għax fjom ħafna preparamenti u kikum minn tomx nis dedikati u tamlu veru kollox mill-qalb kiku da suċess ma jġiġ. Ġifiri, anki jena u kol nishtiqnuħu dill opportunita biex nir ingrazzja u kol minna ħatijaj. Kif kol, biex titħol wirja titħallas il-fuq minn 7 bej 27 euros biex tara wirja. Wirja bħal t-tħana ma tħallas 1 cent. Ġivirja ġaħġa li ovvjament wirja t-tħana baqa u l-uniċi u ovvjament għadhom siru għu Malta u wirja li ovvjament ma tħallas xej. Ġivirja ġaħġa li jieċaħġa li nisaw najdu li l-klab baqa dejbjom u dis-sena fil fat se jgħat 10 snin tal-klab bil-fuq minn 7 wirja il-fuq minn 50 wirja internazjonali nazjonali tal tal-ġurija, kena 10 wirijiet li juma Grand International Cat Shows u 11 wirija uħra li juma shows lokali. Ġivjiet l-lajna l-fuq minn 70 eh, wirijiet internazjonali. Għaxa ħħħġi li ovvjament il-klab naħsepu għandu l-unur li z-għet izom dan il-rekord. Ovvjament ħajpa izom dan il-rekord. Jina n-għala u koll, biex n ingrazzja u koll, kem nirkom u koll, daw kien nis kolla li jem għara l-kwinti u koll. Għalix, jina dejjem najt li fil kollu li hem, wala suces, ma jġiż bis minn bliden u jħed imma minn tim tal li jkunu kol wara l-kwinti. Min unek nishtiq u kol, um, nishti kol nir-ingrazzja li l-om jem ħafna li ma saċ n-semmi. Bliden u jħed bis perwat n-semmi jom u kol ninkludi jom ċerta um, kiku memx kol l-interessan tal per eżempju, uh, li jġibu l-tatest kiku partiċipanti kiku xowz paldaw ma jistawx jittellaw. Iġifiri jem ħafna nis, um, nis fil l-komitati li jgħatu għalbom u koll u nħedġe ċansi li n-nis li veru jħobbu l-annimali li partħiċipaw fdax xows għaliex hija venju importanti biex u ukoll koll fl-istessin jgħasam Dak, dak il-gost li tal-pet -tal li kollok id-dar u għapportin uj, li nismi barra jistaw u koll u jgawdi il-pet ta' dal-kas ma ta' jirtella u daw l-wirjiet biex u koll jgawdu għom dak il-ftitħin li għandu ma ta' jieġu jizuru għom. Tajjeb, ħafna grazzi kif għettin tirtu kunem tim tajjeb biex jittella u dawn il-wirjiet. Grazzi ħafna l kulħat tal-almuti u biex nejdu għek ta' sapport u biex ovjament dejjem dawn il-wirjiet ikunu ta' suċċess. Grazzi Kevin li kont maħna, grazzi u koll il ġoj u dejjem ovjament auguri minna ħatana għalli ovjament dejjem tiħdu ħsib laħjar mod dawk il-tates li għandkom fil u grazzi u koll miġdijt il-metju ta' dakollu li ovjament jgħati support il-klab u ovjament l-animali l-insibu għonek Malta. Għabel e, naħla n fil-Facebook page taħna, ma għaskar dinja tal-animali, itlu għemmek, tinsaw ix tamlu il-kommenti taħkom, kifu koll id-domandi taħkom. N-fakarkom u kollun, biex tamlu naħlajk, għalli tkunu distautir puħut mir-rigali li għettaraw fuq il set tal-television taħkom. Mina u nekki sasen komplu bil landament tal-program taħna tal-lum.